Huma 48 il-każi ġodda ta' COVID-19 irreġistrati bejn il-ħamis u l-ġimgħa biex bekk l-ammont ta' każi totali minn Marzu tal-2020 issa żdied għal 34,716. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li żdiedu għal 36 il-pazjenti rikoverati fl-isptar Mater Dei li jinsabu pożittivi għal-virus, fosthom 4 persuni li qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Mit 78 każ imħabbar tul il-jum tal-ħamis, l-età medja tal-persuni li rriżultaw infettati żdiedet għal 38 sena. Fortunatament bejn il-ħamis u l-ġimgħa ma ġiet irrapportata l-ebda fatalità kawżata tal-COVID-19 bl-ammont jibqa' dak ta' 424. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa fiequ 120 persuna bil-każi attivi issa naqsu għal 1206. Brabta mal-aħħar vittma tal-virus f'Malta mara ta' 88 sena, il-Ministeru għas-Saħħa ma ħabbarx b'mod uffiċjali fejn kienet rikoverata għajr li l-mara ma kienitx qed tieħu l-kura fl-isptar Mater Dei. Madankollu sorsi qrib din il-Kamra tal-Aħbarijiet stqarrew li hi kienet residenta f'San Vincenz de Paul. Intant jidher li kien hemm tibdil fir-regolamenti dwar l-ispazju mitlub għal kull persuna li tattendi attività. Sallum attivitajiet tal-massa huma obbligati li ma jaqbżux il-persuna kull 4 metri kwadri ta' spazju fis-sit. Madankollu din ir-regola issa tidher li twaqqet mill-standards mandatorji ippubblikati fuq is-sit tal-COVID-19 tal-Gvern. Mhux mifhum eżatt għaliex dan it-tibdil ma tħabbarx mid-Deputat Prim Ministru Chris Fern waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ta' nhar il-ħamis.